Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Insellem lill-istaff, lid-dirigenti ma b'mod speċjali lilkom, eżi studenti li wasaltu għal dawn il-jiem importanti f'ħajjitkom. Meta qegħdin ittemmu l-istudji tagħkom jew inkella uħud minnhom u tħarsu l-qudiem b'tama u b'fiduċja. San George Preka kien iħobb jirrepeti din il-frażi li tiġbor is-sentimenti tagħna fil-bidu ta' din il-quddiesa. Kien iħobb jgħid: Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Tix ngħiduha flimkien. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla aħna nistqarru li kull ma għandna u kull ma aħna huwa nieżel minn għandek li inti l-missier ta' kull għotja. Għallimna niżżuħar bit-tjiba tiegħek bla qies għal ġid kollu li tatina u nħobbuk b'qalbna kollha u ruħna kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf. Fl-Erf hemm spiritu intelligenti, qaddis, waħdieni, ta' ħafna għamliet, fin u attiv, jinfet fil-font u teba' m'hemmx fih. ċar u ebda ħsara ma tistalih. Iħobb il-ġdid u misnun sewwa, xejn ma jżommu u l-ġid li jagħmel, iħobb il-bniedem, sod u żgur bla inkwiet. Kollox jista' u fuq kollox jasess, u fl-erwieħ kollha jidħol. Imqar f'dawk l-intelligenti, safja u fini sewwa. Għax l-erf jitħarrek aktar minn kull ħaġa oħra li titħarrek. Minħabba s-safa tiegħu jidħol f'kollox u jinfirex ma' kull imkien. U bħal daħna ħafifa tas-seta ta' Alla. Nixija safja tal-glorja ta' dak li jista' kollox. Għalhekk xejn imdennes ma jidħol fih. U rax ta' dawl ta' dejjem, mera bla teba tas-seta tal-ħaddiema ta' Alla. U xbija tat-tjiba tiegħu. Għalkemm hu waħdu kollox jista',
jibqa' dak li hu kollox innifsu u jġedded kollox. Minn żmien għal żmien jidħol fl-erwieħ qaddisa u jagħmilhom ħbieb ta' Alla u profeti. Xejn ma jħobb Alla jekk mhux dak li jgħix mal-erf, għax l-erf jiddi aktar mix-xemx u aqwa minn kull ġama ta' kwiekeb. Mxebbaħ mad-dawl u sbaħ minnu. Wara dawl il-jum jiġi dlam il-lejl, imma l-erf l-ebda ħażen ma jistalih. Jinfirex minn tarf sa tarf tal-art bil-qawwa u jmexxi kollox bil-ħlewwa. Il-kelma tal-mulej. Il-roddu ħaj. Salm responsorjali, ngħidu flimkien għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek, imwafqa fis-sod fis-smewwiet, minn nisel għal nisel il-fedeltà tiegħek, fuq l-art waqqafta u żammet fis-sod, ngħidu flimkien għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. B'digritt tiegħek għadhom sħaħ sal-lum, għax kollox hu għall-qadi tiegħek. It-tifsir ta' kelmtek jagħti d-dawl, ifhijem lil min ma jafx. Ngħidu flimkien għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek, għallimni l-kmandamenti tiegħek, ħanibqa' ħaj biex infaħrek. Ikunu d-digriti tiegħek l-għajnuna tiegħi, ngħidu flimkien għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Intom il-frijaj, jgħid il-mulej, min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, il-Fariżej staqsew lil Ġesu meta kienet se tiġi s-saltna ta' Alla. U weġibhom: is-saltna ta' Alla ma tiġix b'sinjali li jidhru. Lanqas ħadd ma hu se jgħid arawha hawn jew hemm, għax araw is-saltna ta' Alla fostkom qiegħda. Lid-dixxipli tiegħu qalilhom: għad jiġi żmien meta tkunu tixtiequ taraw jum wieħed minn żmien bien il-bniedem u ma tarawhx. U jgħidulkom: arawh hawn hu jew arawh hemm hu, tmorrux, tiġrux warajhom, għax bħalma berqa tleħħ u tiddi minn tarf għal ieħor tas-sema, hekk jidher bien il-bniedem nhar il-jum tiegħu. Iżda qabel xejn u għandu jibati ħafna minn dan in-nisel u jkun miċħud minnu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Krist. Il-Fariżej għandhom kurżità kbira. Il-kurżità tagħhom hija biex ikunu jafu
meta se tiġi is-saltna li ħafna drabi semmi Ġesu. Diversi tiġbijat paraboli li kien juża kien jgħid is-saltna ta' Alla tiġbaħ. Meta għallem lilna d-disċipli tiegħu nitolbu, għallimna nitolbu tiġi saltnatek. Imma din is-saltna meta ġejja jgħidulu. U jinsisti li s-saltna li qed jitkellem fuqha mhix xi ħaġa sensazzjonali. Aħna mdorrijin bil-kriterju tad-dinja, nimmaġinaw li s-saltna tfisser poter, forsi xi ftit arroganza, xi ftit fake news, jew xi fake profile. Li s-saltna tagħmlek bil-fors sinjur u malajr u bil-qerq. Jew inkella li s-saltna tfisser li taħkem fuq ħaltieħor billi tumiljaħ. Is-saltna ta' Ġesu hija totalment differenti. U jinsisti li diġà qiegħda fostna. Imma allura x'inhi din is-saltna? Meta tkellem dwarha uża tiġbijat sempliċi ħafna. It-tiġbijat tal-bidu ċkejken u umli. Il-ħmira, iż-żerja tal-mustarda, id-dawl inemnem. Għal Ġesu dawn it-tiġbijat sempliċi u umli huma is-saltna. Imma qal ukoll li hija xi ħaġa prezzjuża bħal ġawra li wieħed isib falqa u jbih kollox biex jixtri lilha. Għalik is-saltna x'tista' tkun? Ippermettili jiena nawguralkom ħafna f'dan il-mument tal-formazzjoni tagħkom kif nawgura wkoll il-ġenituri u ħbieb li qegħdin magħkom illejla. Nagħtikom xi ftit pariri kif tistgħu ngħixu is-saltna. L-ewwel nett nażlu l-erf fuq il-bluwa. L-ewwel qari li smajna huwa innu sabiħ ħafna għall-qawwa tal-erf. U l-erf mhuwiex xi ħaġa arroganti imma xi ħaġa li timlilek ħajtek, il-qalb tiegħek, b'toma tajba. Ta' min fil-ħajja jażel is-sewwa, jażel it-tjubija, jażel iż-żbuħija, jażel il-verità, jażel il-ġustizzja. Dak huwa l-erq ta' kull erf. Il-bluwa tal-jenak, il-bluwa tipperswadik li tista' tasal mingħajr sforzi u billi tqarraq minn hawn u minn hemm u xorta tasal dik hija bluwa, dik hija fruwa. L-ewwel parir tiegħi għalikom biex inħadmu s-saltna li qiegħda fostna hija li inħadnu l-erf ta' min jażel is-sewwa. It-tieni parir li nixtieq naqsam magħkom għax naf kemm għandkom għal qalbkom dak kollu li tallimtu, l-eżempji sbieħ li ħadtu, u kemm issewdu qalbkom meta anke fl-ambenti tagħkom ikun hemm min jonqos mill-integrità u mit-tjubija. Is-swit ta' qalb tagħkom hija sinjal tal-għaġġ għall-ġustizzja. Jiena nissuġġerilkom li intom u tażlu s-triq is-sewwa, it-triq ta' min jaqla ħobżu bl-araq ta' xbinu u mhux bis-serq, tħallu d-dinja aħjar milli sibtuha. Din hija sfida li nagħmel li lin-nifsi l-aħwa u permettuli nagħtiha wkoll bħala suġġeriment li għandu jgħinkom f'ħajjitkom.
Qisu li f'dak kollu li tagħmlu, dak kollu li tgħixu, fl-imħabbiet tagħkom, kif tismaw il-xulxin, kif tieħdu ħsieb xulxin, kif tgħixu ir-responsabbiltajiet li jkollkom. Tgħidu u tistaqsu u tipperswadu lilkom infuskom din il-ħaġa. Hemm bżonn li nħalli d-dinja aħjar milli sibta. Ħafna drabi biex infiem li l-nifsi x'ifisser dan. Jiena inħares lejn l-liqi. Inħobb nammira is-siġar. Għaliex ħawwilt xi 2 jew 3 f'ħajti anke biex niċċelebra xi avvenimenti u tarhom jikbru. Jiddispjaċik meta xi maltempata tħawwadhom u tkasbarhom. U inti tifhem li jekk ħawwilt siġra ħallejt id-dinja aħjar milli sibta. Jekk qaċċatta kissirt dak li ħawwel ħaddieħor. Tkunx inti li tqaċċat il-persuni ta' madwarek, imma ħawwel, kabbar u għejn. It-tielet u l-aħħar parir li nixtieq inħalli fil-qalb tagħkom. Qisu li f'din id-dinja virtwali tal-AI, ta' tant kuntatti digitali, ma titilfu qatt il-gost tal-ħbiberija vera, tal-kuntatt uman. Eżamina lilek innifsek bħalma kultant ikolli nagħmel jien. Kemm sigħat għaddejt il-ħin kollu tħares lejn smartphone, monitor. U kemm għamilt taqsam ħajtek ma' xi ħadd li tħobb, tisimgħu jew tħallih jisimek jew tisimak. Il-kuntatt personali għandna bżonnu daqs il-ħobbs u daqs l-ilma għaliex inkella ir-ruħ tagħna titbiel. Ejjew nużaw it-teknoloġija straordinarja li għandna f'idejna, ejjew inħadnu il-progress tal-umanità mingħajr ma nitilfu dak li għamilna tas-sew bnedmin. Qalb li tħobb, għajnejn li jafu jitbissmu u jibku, xuftejn li jafu jgħidu kelma u jafu jisktu, qalb li tħabbat bimħabba għal-proxmu. Uħud minnkom se jagħmlu it-talb għalina l-koll u nixtieq li nitolbu lil-Mulej biex ibirek l-isforzi tagħkom u jbirkom ukoll fil-futur tagħkom. Inqumu bil-wifqa. Inti tibqa' mal-Knisja tiegħek dejjem, Mulej. Nitolbuk għal-qdusija tiegħu il-Papa Ljun. Għatih il-grazzja tiegħek sabiex ikompli jmexxi Knisja sinodali fit-triq tal-Evanġelju Mqaddes. Għenna biex bħala Knisja ikollna paċenzja imma wkoll preżenza assertiva fi dialogu seren u kostruttiv li huwa essenzjali għal-ħidma pastorali. Għamel li nkunu dejjem lesti biex nkunu xhieda tal-fidi tagħna u tal-missjoni fdata lilna minn Kristu sabiex id-dinja kollha temmen. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Inti lajn ta' kull ġid, Mulej. Nitolbuk għal din il-miġema li llum qed tifraħ bil-kisbiet tagħha
u troddok ħajr tal-ġid kollu li għamilt magħna. Enna nkunu issa melħ tal-art u dawl li jiddi fil-oli ma dawk kollha li ser niltaqgħu magħhom fid-dinja tax-xogħol, fil-komunitajiet lokali tagħna u fis-setturi kollha tas-soċjetà. Enna sabiex it-tagħlim li jingħata u l-formazzjoni tal-karattru fis-sistema tal-edukazzjoni vokazzjonali ikunu ispirati minn prinċipji infassla fuq il-valur insara. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej, nirrikmandawlek ir-ruħ tal-kollega tagħna Claude u tal-membri tal-familji tagħna raba u ħbieb li marru qabilna bis-sinjal tal-Magħmudija. Għatihom il-ħajja ta' dejjem Mulej u kun magħna meta ngħaddu minn dawn il-mumenti diffiċli fil-ħajja tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Lord, help us remember that the first duty of the church is that of evangelization, to spread the word, to proclaim the message, to announce the salvation in you. Help all the sons and daughters of the church to know how to be tireless missionaries of the gospel, so that a new flowering of the holiness and renewal will spring up in this world that thirsts for love and for truth. Lord, hear us. Lord, graciously hear us. Lord, you are the Prince of Peace. Help us in all the laudable, worthy initiatives that can safeguard and increase peace in our troubled world. Turn us into people who are good, just, honest, true of heart. Then help us build a dam within our nations against blind violence which can only destroy and sow seeds of ruin and sorrow. Lord, hear us. Lord, graciously hear us. Lord, help us in our ecumenical trust within our changing faith. Help us extend mutual relationships among the churches of various denominations. Guard us against division which remains a cause for concern, and indeed a contradiction and scandal in the eyes of non-Christians and non-believers. Guide us as we focus our prayerful attention to everything the good favor union. Help us do so without diluting doctrine, but at the same time without hesitance. Lord, hear us. Lord, graciously hear us. Finally, we pray for the spiritual needs of our local church, especially to give strength, wisdom, and holiness to our Archbishop, the auxiliary bishop, priests, religious and the Christian faithful, that we may all remain authentic seekers of God, one in our journey to understand our mission, our calling, and live accordingly. Lord, hear us. Lord, graciously hear us. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej is-sagrifiċċju li se nofrulek biex infaħruk u niżżuk ħajr għal grazzi li tajtna. Għamel li kull ma tajtna bla ma jistħoqilna nindew bih għal glorja ta' ismek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien inrodulek ħajr. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna. Inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inrodulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek. Imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissibu mal-qtajja tal-anġli u b'feħ kbir intennulek. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħluk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Ljun miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk ħati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, li kull tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna l-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi-żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħadd jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
talba tal-atti l-ħajl wara tqarbin. Morej Ġesu, li għana kemm irċivejna l-ikel qaddis ta' ġismek u demnek, ta' t-tġbija tal-ħobs u l-imbit, nitolbuk sabiex dan ikunu għalina għajn ta' barka u sinjal ta' għaqda bejnietna u miegħek. Il-lecturers u l-ħaddima tal-MCAS jingrazzjawk tal-li bħal San Juan Bosco taċċew l-opportunità li edukaw lil tant żgħażagħ u adulti fil-qasam ta' edukazzjoni u taħriġ vokazzjonali. L-istudenti gradwati jitolbuk sabiex bħal San Carlos Acutis nitħeġġu bl-imħabba straordinarja li dan iż-żagħżugħ kellu lejk fl-Ewkaristija sabiex qatt ma nieqfu nkunu xira tiegħek fit-toroq li minnhom ser tad-dina fil-ħajja. Nitolbuk ukoll sabiex bħalma Marija ommok ġaritek fi ħiddana sakemm welditek fostna u għalina, aħna nwaslu lilek lil oħrajn permezz tal-kelma u għemilna. Amen. Nitolbu. U għallu offrejnilek brat ta' ħajr is-sagrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna li kien għalina għajn ta' ferħ u li inti għamiltulna ikel spiritwali biex jimla li ruħ tagħna bil-qawwa. Għamel li aħna nitwettqu b'dawn id-doni tal-ferħ u l-qawwa li tajtna biex inservuk dejjem iżjed minn qalbna u jkun jistħoqilna ġid ieħor minn għandek bi Kristu Sidna. Nixtieq bħala chaplain tal-MCAS flimkien mat-tim taċ-chaplaincy l-ewwel nett nissieħeb mal-ferħ tagħkom l-istudenti u dak tal-familji tagħkom. Nifirħilkom għal dak li ksibtu sissa u nawguralkom għal-futur kienx iktar studji avanzati jew xogħol u esperjenzi oħra ta' servizz lis-soċjetà. Aħna kuntenti ħafna li fl-MCAS għandna l-possibilità li niġu f'kuntatt mal-istudenti, mal-istaff, għalliema, administration u niżvolġu is-servizz tagħna huwa servizz li qed jiżviluppa, nippruvaw intejbu minn jum għal ieħor. Ma permettuli ngħid kelma ta' ringrazzjament speċjali lil Monsignor Arċisqof talli mhux biss laqa' din l-istedina illi mexxi l-Ewkaristija marbuta mal-gradwazzjoni ta' dawn l-istudenti, imma wkoll għaliex qasam magħna minn qalbu il-kliem ispirati mill-iskrittura, kliem ta' l-erf tal-iskrittura. Xewqa tiegħi hi li dan il-kliem li qasam magħna inkomplu nożżuh. And now I invite the President of the Board of Governors, Mr. Horace Lowdy, and the Principal and CEO, Mr. Stephen Vella, to address our gathering and address His Excellency.
Għatuhom xabxiba ta' dan ix-xogħol sabiħ. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna ta' dan il-ġest sabiħ u jiena ninaqat anke ma' Faderojlo biex mill-ġdid nifirħilkom u nawguralkom. Ippermettuli natu ċabċipa kbira lil xulxin. Nawguralkom. Grazzi ħafna Fader Aurelio tal-messaġġ tiegħek u tax-xogħol kollu li tagħmlu intom is-Salesjani favur dawn ħutna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħaj lill-Alla.